15-il persuna oħra fiequ mill-COVID-19 f'Malta biex issa n-numru ta' persuni mfejqa tela għal 165. Dan kien ikkonfermat f'konferenza tal-aħbarijiet illi mexxiet is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Charmaine Gauci. Jekk inħarsu lejn kif huma bħala rġiel u nisa dawn il-15 il-każ li fiequ għandna 7 minnhom li huma nisa u 8 li huma rġiel. Bħala etajiet għandna 3 minn nies li kienu ta' età bejn 20 u 29 sena, 3 oħra bejn 30 u 39 sena, persuna bejn 40 u 49 sena, persuna oħra bejn 50 u 59 sena, 5 persuni bejn 60 u 69 sena u 2 persuni bejn 70 u 79 sena. Dawn se jibqgħu jinżammu fi kwarantina għal 7 ijiem minn meta rriżultaw fin-negattiv. Bejn it-2 u 3 saru 808 testijiet, b'Maltija ta' 18-il sena tirriżulta fil-pożittiv. Il-Professur Gauci qalet li din ma kinitx qed tattendi lezzjonijiet u kellha kuntatt biss mal-familja. L-awtoritajiet tas-saħħa qed isegwu 2 tiqraba li bħalissa qed juru xi sintomi u l-familja kollha se tinżamm taħt kwarantina. Bekk b'kollox Malta kellha 444 każ ta' COVID-19 ikkonfermat li ħarġu minn total ta' 26,123 test illi saru. Il-każijiet l-attivi bħalissa jgħoddu l-276. Fid-dawl li anki rapporti fil-medja internazzjonali suġġerixxew li b'xi mod l-imxija tal-virus tista' tmajna minħabba temperaturi għoljin illi Malta tgawdi wkoll, il-Professur Gauci spjegat li minħabba li din hija pandemija u mhux tifqija staġjonali, l-awtoritajiet tas-saħħa qed isegwu din ir-riċerka b'reqqa. Min esperjenza li għandna ta' coronaviruses oħrajn, hemmhekk ġeneralment dawn jibqgħu għaddejjin anke f'temperaturi li huma sħan. Rridu noqogħdu fuq evidenza u l-risorsi u l-pjanijiet kollha li għandna huma qegħdin hemmhekk biex aħna nkunu lesti wkoll li jekk dan il-virus jibqa' jinfirex anke despite il-fatt li aħna jkollna temperaturi li huma għoljin, aħna wkoll nkun nistgħu nikkontrollaw.